Nhar it-tlieta li għadda d-deputat Ġafri Pulicino Orlando ippubblika ittra li bagħat lill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista f'liema ittra talab għar-riżenja tar-Riċard Kakija Caruana. Elenka numru ta' raġunijiet li għalihom Kakija Caruana għandu jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista u żied li kien lest li jressaq anke xhieda quddiem l-Eżekuttiv biex jissostanzjaw dak li kiteb fl-ittra tiegħu. Fisem l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista wiġbet il-President Marta Sportelli illi qalet lil Pulicino Orlando li l-ittra tiegħu kienet ser titressaq quddiem il-laqgħa li jmiss tal-Eżekuttiv ta' 12 ta' Lulju. Madankollu f'kummenti li tal il-Gazzetta Malta Today, Pulicino Orlando qal li issa huwa għandu konferma uffiċjali li fil-laqgħa tal-Eżekuttiv ta' 12 ta' Lulju l-ittra tiegħu ser tkun diskussa biss bħala sempliċi korrispondenza. Fil-fatt, it-talba ta' Pulicino Orlando għar-riżenja ta' Kakija Caruana mhix ser tkun inkluża fuq l-aġenda tal-laqgħa. Pulicino Orlando qal li għandu mal-5 xhieda li jrid jressaq quddiem l-Eżekuttiv u li se jissostanzjaw dak il qal dwar Riċard Kakija Caruana.